Is-soktat il-ħidma ta' salvataġġ tal-kontinġent Malti għad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Maltaja fit-Turkija. 32 uffiċjal u kelb tas-servizz qed jaħdmu f'waħda mill-iżjed żoni milquta bil-qawwa mit-terremot fit-Turkija. Dawn l-uffiċjali li qed jaħdmu fuq bażi 24 siegħa kuljum qed jaħdmu mhux biss kundizzjonijiet ta' temp kiesaħ ħafna, iżda wkoll qed jesperjenzaw it-teżżiżiet li qed iseħħu wara t-terremot. Din il-ħidma tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili mistennija tibqa' għaddejja matul il-jiem li ġejjin. L-uffiċjal Kevin Patch li timexxi t-tim Malti fit-Turkija qal li s-sitwazzjoni waħda mimlija sfidi fosthom fejn tidħol il-komunikazzjoni minħabba l-lingwa u l-elementi tat-temp. Spjega li bħalissa it-tim Malti xogħlu li l-loka nies li possibilment huma midruba u eventwalment dawn jinħarġu minn taħt it-terrapin. Is-sitwazzjoni hawnhekk fit-Turkija hija challenging ħafna minħabba diversi affarijiet. Teżisti ħafna language barrier li mhux kulħadd jista' jitkellimna u jikkomunika magħna bl-Ingliż. Fil-fatt nista' ngħidilkom li għandna anki interpretu li qed ikun jgħid magħna 24/7. Aħna bħala CPD qegħdin naħdmu 24/7 il-ħin kollu b'shift ongoing immenjati 24 siegħa. Kevin Patch spjega li minn binja partikolari sfortunatament ħarġu 4 nies bla ħajja minn taħt it-tifrik. Sfida oħra l-uffiċjali Maltin hija bit-tagħmir tal-komunikazzjoni u qed jintużaw is-satellite phones. F'dan ir-rigward instabet kooperazzjoni sieħa mill-awtoritajiet torok. F'telefonata l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili fit-Turkija, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Bayrin Kamilleri qal li huma qed jagħmlu unur lil pajjiżna f'din is-sitwazzjoni jibsa fit-Turkija u fis-Sirja.